Il-Fondazzjoni Richmond flimkien ma' Kern Malta u Learning Works ser ikunu qed joffru programm ta' taħriġ li se jiffoka fuq is-sapport u l-kura ta' persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Il-kors li se jibda minn Novembru li ġej se jkun twil 4 xhur u matullu se jiġi diskuss l-etika fis-settur tas-saħħa mentali, il-komunikazzjoni, l-att legali, kif ukoll il-prattiċi ideali tal-kura u s-sapport ta' persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Il-kors se jkun fil-livell 4 tal-Qafas Nazzjonali tal-Kwalifiki. Stefania Dimek Sant, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, saħqet kif minkejja li l-Fondazzjoni kienet minn dejjem ta' qudiem fejn jitlu standards fuq dan is-settur, dan huwa pass ieħor sabiex ikomplu jtejbu l-standards fuq bażi nazzjonali. Tkellmet ukoll Mentali Briffa Farrugia, kap eżekuttiv ta' Kern Malta, illi stqarret kif l-akbar ċavetta biex inkomplu nimxu l-qoddim huwa r-riżors uman. U għalhekk dan il-kors ta' taħriġ mhux biss mistenni li jagħti frott immedjat, iżda wkoll li jkun ta' pedament għal żviluppi futuri.